L-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi nfex f'attakk estremu isteriku fil-konfront ta' impjegat tal-Istazzjon Nazzjonali li se jaħluq l-avukat tal-qattelin u li qiegħed fil-komma tal-kriminali inkallati. Dan wara li l-erba' filgħodu waqt il-ġuri brabta mal-qtil ta' Carmel Kirkop u Daphne Caruana Galizia, Jason Azzopardi li qed jidher għall-familja ta' Caruana Galizia talab lill-imħallef jieħu nota għax skontu il-PBS ma kienx qed jirrapporta fattwalment dwar il-każ u li l-ġurnalisti tal-PBS deru ftit drabi fl-awla biex jirrapportaw dwar il-każ. Dak li qal Jason Azzopardi u li One News għadu kemm ikkwota huwa wkoll ġie rrapportat fis-sit tal-aħbarijiet tal-Gazzetta Malta Today. Fil-bulettin tal-aħbarijiet tal-erba' filgħaxija l-PBS rapporta dak li seħħ matul il-jum waqt il-ġuri fejn l-aħbar prinċipali kienet kif l-eks avukat tal-Koħħu talab €1,000,000 rigalu l-proklama dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fl-istess rapportaġġ il-PBS refera wkoll għal dak li qal Jason Azzopardi dwar il-PBS. Dak li rapporta l-PBS huwa l-istess kif ġie rapportat mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Malta Today. Iżda Jason Azzopardi mar fuq Facebook u fetaħ attakk insensat fuq l-editur tal-PBS għax skontu il-PBS gidbu fuq dak li qalqu fil-qorti dwarhom u qal li l-PBS ma kellhomx ġurnalist fl-awla. Kif diġà ntqal il-PBS il-bieraħ stess irrapporta dak li seħħ waqt il-ġuri. Imbagħad l-avukat tal-Aqda Repubblika akkuża lill-editur tal-PBS li huwa l-avukat tal-qattelin.